نار الطايف نلقاكم مع السبتك سبتك الاول فيرجيون تاع المليح اكو في الفات كيف تراو ديجا عندنا السجا اللون بريباراتا وهنطلو في ذا الشهر الشهر تاع المليت هفنا رجالي هفنا اكفل هو السبيرز المليت يا شهر جالي هفنا من نسوها بوانا هندها لكم من السجيب او امك اللي شهرنا في تفاريد بريباراتي عليك انت هنا نهجيجكم باش تتلو في السبيرز تاع المليت وتبدأوا تمروا تشتروا اكتر وتبدأوا تهولجوا تكلوا اكتر و اك تاف كيف شهر جانا خسب سبي هذا الشهر تا ديشمبر هو عليك في الفات اللوم التيم اللي يزلنا هي بروبيو professionist nis illi jaħdmu fil-kxina koki illi palissa huwa żmien impenjattiv ħafna. Żmien impenjattiv u tajjeb ukoll ngħidu li naħseb ħanifsħulkom l-aptit ukoll, jiġifieri importanti tibqgħu seguna. Però li ma jafux huma tagħmel xi riċetta. Le laqas xejn. Isma' li ma jien fil-kxina naħseb naqra aħjar. Aħjar minni. Ma nafx imma. Mort lura fejnek kontax tajt. Imma għax qed insib li kellest, allura dik qed tagħmel varjazzjoni kbira mhux hekk, jiġifieri ma għajdulna intom ukoll x'tip ta' ikel tħobbu li kel favorit tagħkom tal-miniet illi fil-Facebook page ta' sibtek u anke tistgħu tibdew minn issa tivvutaw tim Ryan jew inkella tim Josmar. Tajjeb. Qabel xejn nixtieq malajn nirringrazzja ħafna. Lil min. Il-Christmas World by SVL illi sa eżatt qabel ma bdejna l-program kienu għadhom hawnhekk għaddejjin jarmawlna s-siġra tal-miliet. Grazzi kbira lil Chris u t-tim kollu ta' Christmas World by SVL, Christmas World Malta illi sibnihom ħafna. Proset, grazzi wkoll it-tim, ngħidulhom grazzi ħafna minn qalbna ħadkom magħna s-siġri sa tul dawn il-programmi nsejħulhom hekk programmi speċjali natalizzi programmi tal-miliet u ħanibdew il-laqgħukom mat-tim tiegħi. Dan huwa t-tim tiegħi. Dan Neil iħobb ħafna d-dar u jħobb jospita l-ħbieb u joqgħod isajjar ħafna platti differenti. Huwa missier ta' tifel Neo u tifla Zara. Kien ilu ħabib mal-personalità maħbuba Lara Tzoppardi għal ħafna snin. Mur għajdlu li kellha tispiċċa il-maħbuba u l-mara ta' ħajtu. Din Karla u ġejja minn familja li hija sinonima mal-ikel u l-kċina. Tista' tajt hu ta' kollha jsajru arusa lil Jake u tajt li tħossa ix-xur tiegħek għax sabet is-soulmate tagħha. Dan Rej Fawwizza minn l-inqas ħaġa kapaċi jagħmellek li sbaħ platt. Jgħid li għal kontrarju li jgħidu ħafna u li mħabba saba meta kiber fl-età għax iltaqa ma' Stella li llum hija l-mara tiegħu. Għalih m'hemm xejn isbaħ mill-iktar affarijiet sempliċi fil-ħajja. Dan huwa t-tim tiegħi, ejja nurhom li mhix platt isbieħ kapaċi tagħmlu. Ara Romano Kassar batunna il-White Bell għal Good Luck għax kull programm jibatunna il-fjuri għal Good Luck u jafu l-inħob l-abjad jiena. Poċċejtu ħdej, ġifiri għandilla. Poċċejtu ħdej, kif intom? Kollan tkom il-lak. Kif intom, ma? Nisawu tajjeb, grazzi ta' s-seri. Palissa bizi. Palissa bizi bizi. Iktar mis-sur. Tiegħi huwa Sweet Delight. Għalfi, għax. Hobb il-ħelu. Hobb il-ħelu, ħejna nħobbu ħafna l-ħelu, kif jafu. Dan huwa t-tim tiegħi. Dan Aaron, għandu 51 sena, mill-fgura, jgħix il-belt u joqgħod bil-kirkara. Miż-żewweġ, għandu żewġ titfal u kelb. Il-platt favorit tiegħu kull fejn jidħol l-ġina u l-ġin. Jgħid xi ħaġa li qatt ma sajjar huma insetti u sriep. Din Ramona għandha 40 sena mill-Belt Valletta. Miż-żewġa tibża ħafna min-nar, mill-insetti u l-ġrieden u tħobb ħafna l-ikel ta' omma, speċjalment il-brodu. Ramona għandha xewqa li tiftaħ dolċerija b'ħafna kuluri. Dan Sebastian jew aħjar Bastian għandu 43 sena minn ħall-Qormi. Iħobb l-attivitajiet sportivi, jgħid li dar id-dinja imma itjeb mill-ħobża tal-Malti ma jsib imkien. Dan huwa t-tim tiegħi. Illum tiġu tibrillaw fil-lob u mhux fil-platti. Hemm Aaron fejn huma? Kif aħna? All right? Tajbin. Bastian, tħobb tirbaħ inti? Min ma jħobbx jirbaħ. Eh, ram, tħobb tirbaħ. Nisperaw, issa. Nikkompetu. Għana ġejnaw biex nirfu. Ektar, xan. Intom kompetittiv, jitta maħat jaj. Marajt minn faċċa ta' tiegħi. Fonna għamel. Fonna għalli l-għot jo. Noħt l-għot għana t-tiegħi. Ġeja ta' għana l-lum. Isma, li ma ta' fux, l-għon net minn għonuf t-tiħor u koll l-lum sella għawkom ma xaħat ġdijt.
spiċċajna ġifieri qed daw il-programmi kollha ma tfadal illi hemm karattri ġodda li qed niltaqgħu magħhom qed nirreferi mis-sensi lal-LOL. Ġifieri minn ftit ieħor ħadd tkunu tafu min u x'għamlet insomma. L-LOL ħalli tkun hemmhekk. Ħana jidilkom li sax program naħseb si hillum jajdu li għallon. Illum naħseb ħajkun naqra la għax jinżel. Għala, buttun uħra għalek jena. Għala, buttun uħra għalek jek. Għax jinżel. Umbat nizihin għallon. Laħalli namlu għalli nsorru nafom daċi aħjar permezz ta' x-sfidi laħalli jamlu. Għandkom. Għanna sfidi differenti. Sfidi fuq l-ikel. Nistandu l-komin issa, għanna u koll sfidi, ovvjament il-loba, sibċ tilbes u koll edamana u koll il-lum kif tkun għana kull ġima fuq il-ħwejjeġ naraw kif intom biex tlibsu koll il-modella tagħna, insomma, għanna ħafna sfidi. Il-modella palissa tkun edha tipprepara fil-. Isma, għanna ħafna affarijiet ġodda llum għaliex anke l-pjanist bidden nieħi l-harding. Harding ngħidlek il-verità ma bidix jogħġobna ħafna kif kienet jilbes dal-aħħar u għadnilu ħanipprovaw il xi ħadd ieħor. U sibna lil-kuġin tijaw, nil-qaw mana lil-Luka! Natu għerba lil-Luka li għat maħna! Għalla taljana! Kif aħna Luka? Alright? Inti ġi l-kuġin ta' Harding. Jina bħala karattru smajt intom simili ħafna. Simili tana, nħobbu ndaħqu. Sena, skont kif tajda tħobb id-daħħa, għalix hemm fiha termini differenti, ju. Ħobbu jdaħqu, right? Ħobbu jdaħqu, ma nieqfu hemm, all right. Lili apparti miċċajt, Harding illum mhux qiegħed magħna ta' insellu għalih minn hawnhekk, ma mhux nispiċċaw bil-portils miktubin li Christian Harding daqshekk fuq sejf dak il-lil. Inħobbuh, inħobbuh, ħajkun magħna fil-ġimgħat li ġejjin, imma llum għandna lil-Luka. U Luka wkoll sejtina pjaċir bil-mużika minn ħin għall-ieħor waqt ukoll il-lop li jkun għaddej. Imma ħanibdew xi ħaġa tal-miliet u labdejna warmajna tal-miliet. Se nagħmlu. Jingle Bell Rock. Jingle Bell Rock. Jingle Bell Rock. Għalikom Luka! Bdejna mill-mużika! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring. Snowing and blowing, bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In a frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one horse sleigh. Giddy up, pick your feet, jingle bell clock, jingle bell around the clock. Makes and beeling, jingle bell feet. There's the jingle bell, there's the jingle bell, there's the jingle bell ride. The jingle bell rock. Proset, proset. Jina inkun li nisma l-kanzunetti tal-mitis u hekk ċirka 9 Ottubru. Fej marru, konna ħalori, għalli xeħe Rocco fil-ħodu iqum jisma l-kanzunetti tal-momenti u Rocco jkollu joqt jismaħħom. Imma jgħu pjaċi. Jgħu pjaċi. Inti falli fuq il-sofani, hej, kujet jistenna biex fil-ħodu l-ħarġa, nixallu ekk il-ġingi tal-rock. Vera, vera, vera. Aħna u kull magħkom dal-waqt ħan iltaqgħu x'inhin il. Smajt jiena. Ħobb il-mużika. Mhux tal-mużika. Smajt anke meta toħorġu tħallu l-mużika. Ejva, ejva. Isma, il-programm kif ħajkun aħna nintervistaw dik lek jew ġa ħaġa. Le, le, le. Insomma, għal għajdu għadi għalaj. Tan neighbor, u għax darba kien sema l-mużika, jew le. Sell li minn għawni għak il-neighbor ta' għadi darba għallejt l-mużika u bditt taqleb il-mużika mod differenti, iktar ek, taf kif sottili. Un-neighbor għalli smajtkom il-birat bik il-mużika u ek, taf kif. Għatlu ma konċi d-dar, dik għallejt għal-kelb. Issa d-nija u kol. Għakul ma kom dal-waqt, għajib dal-loptano il-taqaw mal-mistidin. Dal-waqt, tibqawim. Ima mux bene, kire.
Najdu grazzi u koll lil daw koll li tibatunna ħafna messaġġi għaliex nieħdu gost li wara l-programm naraw il-messaġġi tagħkom napprezzaw immensament il-kummenti li tgħaddulna. U aħna vera hekk insomm ikun kumpanija l-ġimgħa l-oħra. Il-ġimgħa l-oħra apparti l-kummenti, apparti ċajt. Il-ġimgħa l-oħra kien hemm kumment partikolari ta' xi ħadd li jinsab ftit jewwis għaddejb xi kura u għaltinna imnalla tkunu intom wara vera nsemmi qabad il-bart, imnalla tkunu intom li f'dawk il-ħinijiet taddu li divertimentu ma narax għaddej il-ħin u għalija u għal ġożmar u għattim tagħna għamiltilna hekk ix-xogħol tagħna litteralment li veru wa werti timqara l-persuna li bagħtitilna. Ħaseb wara l-dawk kollha li bagħtu ġieri grazzi ħafna ħafna u nisperaw li bis-servizz tagħna nipprova kemm jista' jkun hekk indewulkom naqra taf kif mill-dbatijiet li dak li jkun ikun qed jgħaddi proprju f'dawn il-ftit ħilli konna ta' sebtek. Tajjeb. Dan il-ħin irridu komek. Tinsew, tiħdu pjaċir, tamlu tazza kafe jew bella te, u toqgħodu fuq is-sufanek, tiħdu gost. U s-siru ta' fuq ikel mistednin li għandna magħna llum. Fil-fatt ħalli nibdew billi nsiru nafu daqsxejn iktar lit-tim tiegħi, it-tim ta' naħa tiegħi nibda minn Neil. Ħabib tiegħi, kemm inti kemm l-arum sam mal-familja kollha. Neil, ħaj, inti diġa kellkom ħajjitkom biża ħafna, però ovvjament Zara issa fit-tifla tagħkom. Tridu bħal kull minn għadu kif ukollu tarbija, tridu torganizzaw naqr iktar anke pereżempju biex illum ġejt sebtek trid. Lew il-verità ara, m'arrix nieħu mertu ta' xejn tara għax l-ara l-ammont ta' ħin li tagħti tifla ġifieri imwaħħla magħha. Jiri, però ovvjament eħel Bernie nkun fuq it-tnejn illa lix un bat intrik patti naqra fej ma tlaħħaq xi lejlu nar u xek lejlu nar ġifiri fl-aħmi l-aħħar bħal kulhom fil-verità ġifiri hawnhekk irridu ngħidu prosi dawk illum jitkollhom ikollhom it-tfal żgħar imwaħli magħhom dak il-mod huwa x-xogħol ta' 24 sija 24/7 ġifieri load kbir ħnejdu hekk load kbir fuqhom. Kif imma kif inbidlet lek ħajtek issa apparti l-istress u ovvjament imma kif inbidlet lek ħajjitkom bil ngħidu l ħobb tuża l-kelma laqasadni naraf min jiena. Ġifieri iva, ovvjament il-ħinijiet jinbidlu, il-ċans li tissoċjalizza jinbidlu fej toħroġ ukoll kollox jinbidel. Iva, imma ovvjament tkun taf ikollok 9 xhur tipprepara ruħek, jiġifieri. Biżejjed 9 xhur biex tipprepara ruħek. Ikollok il-ħin biex trealizza tajjeb li tkun preparat, però fil-verità tkun preparat kien tkun preparat. Il-pressure u l-istress dejjem hemmhekk biex laħaq ma' kollox. Speċjalment kun tgħix ħajja bħalna li ma naħdmux job 8 till 5, fim diġiviri fl-ħami l-axħar jem xurru xurru tif għaw jisiru, t-xara kif l-axħar, l-ara kienet mur t-rekordja, n-sertat taħdem f-series fej ma setat xtiqa, fax kien jiddependi minna diġiviri, pratikament għara f-tizmin kienet toħroċ u t-filmja, t-tara kif t-tarġa t-tħol fil-ħwejjex li kienet, ovvjament bħal-kull markuna taħirġa minn t-għala. Ma bil-mod il-mod issa għaddew 7 xhur, 8 xhur kważi, fimti mixin li hemm things get back almost there. Dan huwa l-ewwel miliet tagħkom, ta' ħajkun l-ewwel miliet tagħkom jekk il-bambini li u ovvjament hekk qed ħarsu kemm intom u kemm anke n-nannit. Mhux hekk, mhux hekk, mhux hekk. Le, ifhimni, żmien sabiħ, tajjeb, il-miliet jekk għal jrid dejjem huwa żmien sabiħ, aħna naħdmu fl-industrija huwa żmien pjuttost impenjattiv. Tifhimni, però naħseb li huwa importanti li naħdmu f'liema settur naħdmu, nippruvaw inżommu il-bilanċ tal-familja u tax-xogħol. U x-xogħol. Mhux dejjem faċli, però x'imkien trid tagħti priorità, x'imkien trid tagħmel sob, x'imkien trid tiżżomm bilanċ, għaliex il-bażi, il-pedament ta' kollox tal-familja, tal-kuntentizza, u ta' kollox huwa naħseb il-familja. Jiġifieri importanti li prova iżżomm kollox. U l-ara unni l-veranda parti niklu tajjeb. Jiġifieri minn taħt id-dejjem. Imma għandhom ora sabiħa hekk, tuħu gost fil-kumpanija tagħhom. Ħafna. Karla, inti ġejja minn familja, kulħadd tisajjar tista' tgħid. Bdiet mill-papa. U mbagħad l-aħwa kollha, fil-fatt toħtok qiegħda kontrik illum, jiġifieri llum. Għalek ġejt, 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 għalek
اسمعني كلا انتي واحدة من دوك اللي تكون بينهم في الفاميليا نقرا قالوا لي نكون بينهم اللي تافتش نقرا هيك ما نعرفش اجي في لي ها هاي ليش مش عم تفرجي؟ اشرف له بيتشي لا مش عم تفرجي انا ما تكون دا ما داربا كنم بوكتو ريسبوستا داربا كنم براسبورا بارتيكولاري اللي مسيرة كن قبلك قسم الانفيتي تاتيج تخطو تخطو تاتيج شخا شام انتلا شاي دانا عندو كوجين تيا ونسل منو من اوك يسمو دينيس اكوالينا و التفلة تاهوخ جفري دينيس و اريك الكوجين تا مسيري اسا وهاد دينيس اريك كلو التفلة دينيس اكوالينا اوكي و تاني الانفيتي تاهم جفري تاني دينيس اكوالينا و دينيس اكوالينا وليا كنو الاستيس وقال لي قسمه موتي يوملهم ودام الهانوت وبديت نقسمه وينا وده الطرف مسكين حزبال عمل له تني فايتو جوا وقسمت لي قال لي نقسم اخسبت اللي ده عمل تني قال لي تني بزبال ووصل التيج عدى التيج وقت حالي عشان الكوجي ما تجيش ولو حالي عشان الكوجي ما استدنوش وده ما منهم دي هي مسيري لسكولا وما عرفت كيف ده الانفيتش بتشجر الباسكت اتلوالا ها با وعندك ده Mela jint għalli tortijak. Kem mint helu. U jina bla marit, l-għet l-għet xsit te kamet u għed doppio. Xina għazbi skolna k li jesisti darra ġed Denis. Ismani. Sorry. Kuġin. Pandemija sħiħa għal dattin. Taj badi, Għabda tu dale, miskina me l-doppju, għalet, imma ma diġ torza l-axħar ħana jidua. Ednej l-istess. Li ma missa ċekjat, sorry, ta' ma kotni ċekja, mux da' potet fal invitlem, minna me l-invitlem, dusma, da' għamiltu doppju. U l-għala xitnej ħadu għal-jom. Muxek, imnelle, ma xkuku ma kunux jisiru jafu. Għala, na' għala. Għala, l-ibbim nis. Skinu jisiru jafu bċi mod. Ibbat krem id-domanda. Li l-papa baqa jajt li jina miltlu invit. Ula, bħajt imma li l-ħadma ta' invit. Sawxar ta' kremna għad question mark. Mbatt kifu jifanna neditjaw fi ċertitla inti, ċantija. Jena. Jena. Ġeldet il-familja, minna kella skop. Isma, nidej. Madonna vera. Inti, ħan itkellmu mjak fuq xaħġa totalment differenti, pero xija xaħġa li vera nishtiq nitkellem mjak fuq għax meta tkellimna fuqa, onestament meta abbat nil-bart. Inti għaddejt minn esperienza li ħat ma jafu, ħat ma tkellimt fuqa. Illi kienet diffiċ li għalik. Mux li ma tkellimt fuqha, kien hemm min jafu wkoll, però jiena kien hemm ħabib tiegħi u kien qal li mor għamel check-up rej. U jien hekk għamilt. U ma kont inħoss xejn qed tifhem, mor tagħmel check-up u l-professur tal il-aħbar li għandi kanser. Jien ħadd daqsxejn kbir u ma ħadtix. Però li għamilt kont mor tkellimt it-tifla tiegħi, t-tfal tiegħi, u qalt ħalli f'idejja dadi. Qalt jien qabdek ma' professur jiena, jinsa l-professur li għandek. U fil-fatt hekk għamilt jiena. Mort għandi l-professur, mela għan sellimlu Claude Magri, li tant ħadem. U għalli rej, għalli jiva, għalli għandek dal-kanser, għalli jgħat plus 4. Ġifiri, mux tal-li kelli plus 4. Għatlu xista għamil jiena. Għalli ħanajlek rej, għalli ħani provaw xaħġa, għalli jgħak dejjem tritinti. Għalli għat ma saret għaw Malta, għalli ġifiri għak jurnexxi sa tkun pajonier. U jiena għamil metluf. Għatlu għamela jiena sa jġri. Ftejt nħu kura. Ma ħsibtix ftejt ma kienx hemm moment. Ma ħsibtix, ma ħsibtix. U laqas ħadd ta' daqshekk ġifieri. Ftejt nħu kura li kont nħu immu l-isptar serent nimgħu ġifieri hemm staff fenomenali jagħmluk parti minnhom qed tifhem. U bdejt nħu ċertu għajnuna ħa ngħidilha hekk jiena. Kienet tkun mill-ġimgħa sorry, mit-tnej sal-ġimgħa, xi s-sibtu l-ħadd ma kienx ikunu hemmhekk. Plus hekk kont qed nieħu injection kull tliet xhur meta ngħidlek injection jiġifieri il-labra kienet issa trabixu. U bdejt noħodha kull tliet xhur daqqa fuq naħa, taż-żokra u daqqa fuq oħra. U darba fost l-oħrajn jiena mortu ma sibtx it-tabib li kont noħodha u kien hemm tabiba robusta ġejja tiegħi. Għad li poġġi qed tela ma xaw it-tabib għalti le, għadġejet, għalti tit, namillek l-opju, għatal ma fija l-opju jena, għatrax għatmaħal, tajra l-kont u għadġafna, tifem, u għalti jiva, u għabdit li zaqijak, u taħt nedi l-injakxin, għalti le, staħtela għatit it l-injakxin jena, u għalti le, l-est, għattejja, ma laġet tajba jena, bħasbiċ, u bdejt
naħodha tal-ekwarju. Wara ħames snin bata li hija l-professur u għalli rej, għalli tfaġġa kienu jafu, għalli ħanti kaħbar tajba, għalli dixxa ħaġa rnexxiet u għaw Malta sa jibdew jagħmluha. Għalli u l-kanser tiegħek minn plus 4 ġi minus il-minus. Orini l-sketch kollox, għalli m'għandek xejn. Kien hemm stella għandhom tafuha bid-moħġ. Sellu għalija minnaw il-mara tiegħek. Li tant tagħmel għalija bħal speċi. U għalla, look at him, look at him. How he looks now. Oh, bene, għam ġifiri, ġifiri reċenti. Jataw. Proset. Sahra jdu għek, ġifiri. Pero, nishtiq namel kuraċċu il-kulħat jena, għaxija xaħġa li fl-axħar mill-axħar li tikollok il-kuraċċu t-tġilet għalija il-ħagġa. Ma konċi naf, ġifiri. Kulħat baqa bla klima, imma dik il-ħajja, ħana d-dinna ħal-oħra jena. Għax il-ħin ta' għaddej ukoll. Mela, ndawru s-suġġett. Aaron. Jiena naf li intom fix-xogħol tagħkom jiġru ħafna affarijiet, mhux hekk tiltaqgħu ma' ħafna nies partikolari, però darba fost l-oħrajn kien hemm xi ħadd li talbu t-toilet u baqgħu diħeġġu l-friġġ. Kif kienet eżatt? Ħalġu l-friġġ. Mela, dawn grupp Azjatiċi. Kienu delegazzjoni hemm ministeru daw jiġifieri. X'daw kienu ġew biex jibnu l-pont ta' Malta bej Malta u Għawdi. O qam? Bissom tew mela. Qam ġew ruħna. Qabad miexi. Wasal sal-friġġ tal-imbit, qabad il-pum, kif fetaħ il-pum tal-friġġ, qalli is this the toilet? Hemm għal 150 friġġ kun imbit hemm ġew, ma nafx fejn bismek taqbel tabib tagħna. Imma issibhom daw l-affarijiet. Daħal ġo noġi. Wien konna naslu għawdex. Mela, dak iż-żmien konna għadna naħdmu mal-papa mar sa skala u kien hemm l-istess. Taf dal-garnix ħaxix li nagħmlu fuqek dan u hekk. U kien hemm the waitress u ġiex u daħlet lura bil-plato. Għalt in-nies għaltuna l-klienti tisaqsuna x'inhu huwa dan ta' fuq il-ħaxixa ta' fuq. Qabżet Roberta, s-soltu tagħha, dejjem iż-żejjen għamlik. Għalt hemm rajdhom dik marwana. U dik ma tafx x'inhi marwana, dak iż-żmien ma kienx għadha voga fal-medha llum. U marret bil-plattek u tatwilu għaltilhom dik marwana. U tew kollha baqgħu ħarsu lek tifadi orra. Imma huma rridu jkunu, huma rridu jkunu. Għandna storja ħelwa ta' Bastian, l-ewwel nett nixtieq ningrazzja l-Bastian, li ġab il-minspajs għal kulħadd. Jiġifieri għandna l-minspajs għal kulħadd biex nitlu wkoll fl-atmosfera. Grazzi. Issa qed hemmhekk u nqasmuhom. Isma' inti burger ġitek tiswa flight. Mala. Ta' ġara. Aħna konna l-airport ġej lura, konna Bologna, morna naraw fiera, morna fiera. U jisu għatma ma kellna, ma dafx kif namlu, għahna għonna l-airport u rajna dal-berger bar u għednil, għanni tuna għasaw. U nsejna l-flight, u nsejna għallu, għatniklu għahna u kollu. Kolla kem intom? Għahna erba, mela. U għatnaħsbu, għatnaħsbu fil-berger u xħan ordna u xħan iklu da, u ma nafux li għanna l-flight, ġifiri jek. U msomma, u għatmorna, għatħana l-għurgħajt u kollox u sibna l-airplan kien ġiġata laq. Naħseb kien ġewwa sal-Malta, għaset nirrealizza. Isma, sorry, għaset ġob nid-daħqa tal-ili, lewi. Fit partikolari, xiex. Għax un part, tittara l-expression ta' wiċna, għedin fitxu fiċħin il-flight u kollox. Sorry. U damu xa tinsibuħ. Dispera. Il-berga kienet veru tajba. Kienet tajba, kienet tajba. Ma smani, ma taf kienet. Tiġi kda slajt, ħanajt l-ek. Jina sepora valen un bat nżilli, ma nafx intom. Għanna la kien li sibnija flasġija u l-għom bazin it-tahmi. Telaq, telaq la jirbu. ċaħmi t-tum bat. Ma t-sibna flasġija. Għaddu berger uħan. Kanna nitil u minnem, ma l-posti juħoru. L-ikbar iċċu sa kem tejt teħles illi tara kif xa t-nżellura, xa mbat la t-kun emmek t-nżellura. Għamma mbat sibna l-flajt, għannek xin zu għarran ġajna. U tejt svitek eżat, svitek flajt berger. Uja, ma laqwa, li tibqa tiftakar u dawk is-sabiħum bat. Daw l-isterju bat għax t-rakkuntom. Ġifieri, ikunu saru, ma tibqa' tirakkuntom. Infatti taddim ħdej mill-airport taddim minn xejn berger bar tibda tħossok hekk allerġiku. Ara naħseb minn dak nelgħu għadek x'tieqaf żgur. Eżatt. Mela, aħna nkunu magħkom dal-waqt se jibda l-lobtana. Xi ngħidilkom, ibqgħu magħna li ħalli nibdew bi sfida totalment ġdida. U di jisimha
pranzu jew platti. Dal-waqt, wara dawn it-triklami.